Għax kemm brinsel milkom u nilqakom għas-seba' programm hashtag BeActive, il-programm magazzin ta' Sport Malta. Programm li fih qed inwaslulkom diversi intervisti u servizzi dwar ix-xogħol ta' Sport Malta u l-ħidma li qed issir fil-qasam sportiv pajjiżna. Fil-programm tal-lum se nagħtu ħarsa fid-dettall tax-xogħol kollu li qed isir minn Sport Malta b'rabta mal-Presidenza Maltija għall-Unjoni Ewropea e kif fadal biss ftiġi mat għas-sena 2017. Biex Sport Malta tkun preparata bl-aħjar mod għas-sitt xhur li ser tospita l-Presidenza, waqfet unit feħdana li jiffoka speċifikament fuq dan. Tkellimna ma' Dermot Galia li huwa chairman tal-Working Party li qed jattendi laqgħad f'isem Sport Malta flimkien mat-tim tiegħu, u miegħu tkellimna dwar dan ir-rwol kif ukoll ix-xogħol tal-unit tal-Presidenza. Kif dew il-preparamenti u sirna nafu li Sport Malta ħajkollha involvement qawwi fil-Presidenza ta' Malta tal-Unjoni Ewropea. Uġġejna bil-qeda u deċidejna li nagħmlu unit li ħa jaħdem speċifikament għal din l-inizjattiva għal daw is-sitt xhur minn Jannar sa Ġunju. Fil-unit hemm jiena li jiena chairperson tal-Working Party tal-isport, għandna persuna oħra li qiegħda li hija ros li tieħu ħsieb il-coordination kollha ta' dan il-unit, u mbagħad għandna involvejna nies oħrajn min qed jieħu ħsieb anke mill-lat ta' riċerka għaliex aħna bħala unit aħna mistennija wkoll nippreparaw ċertu paperwork u ċertu dokumenti li mbagħad iridu jiġu approvati waqt il-working party. Wkoll għandna persuni oħra li jieħdu ħsieb tim ieħor li jieħu ħsieb il-loġistika. Peress li aħna rridu n-organizzaw ukoll tul din il-Presidenza events u konferenzi li huma relatati mal-isport, dan it-tim ta' loġistika jridu jieħdu ħsieb setup ta' daw il-konferenzi, akkomodazzjoni għal min jiġi għal daw il-konferenzi kif ukoll trasport. Ġifieri bħala unit huwa unit vast. Ir-rwol tiegħi bħala chairperson tal-Working Party. Il-Working Party huwa fejn grupp fejn il-pajjiżi kollha, 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea, jiltaqgħu madwar mejda u f'dan il-każ jiddiskutu issues li huma relatati mal-isport. F'dal working party niddiskutu issues bħal doping li llum il-ġurnata hija pjaga fl-isport u niddiskutu affarijiet oħra bħal pereżempju sport democracy. Il-linja li għandha Malta fejn jidħol l-isport hija l-volontarjat u l-grassroots. U daw ħajkunu żewġ topics li aħna ħanaħdmu u ħanippreparaw dokumenti dwarhom biex jiġu approvati waqt dan il-working party. Mbagħad għandna wkoll ir-rwol fejn iridu nfasslu il-work plan li l-kollega tiegħi Robert Portelli aktar tard jiddiskuti dwaru u jidħol fid-dettall tiegħu. Dak fi ftit kliem huwa il-unit tal-Presidenza ta' Malta fl-Unjoni Ewropea fejn jidħol l-isport. Pajjiż li jkun qed imexxi s-sitt xhur tal-Presidenza jorganizza laqgħat għad-diretturi ġenerali li f'pajjiżhom imexxu l-qasam sportiv. Malta tkun irrappreżentata minn Marku Tajjar, il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta. Huwa spjegalna x'jiġri waqt dawn il-laqgħat u x'qed ikun diskuss bħalissa. Mela d-DG meeting hija l-ogħla meeting imħabba l-livell tiegħu wara dak tal-Ministri tal-Isport li jsir fi Brussels. Il-pajjiż ospitu tal-Unjoni Ewropea tal-Presidenza jistieden il-28 DGs tal-Membri Stati biex jiddiskutu temi li jkunu relatati mal-Presidenza rispettiva. Per eżempju, jekk qed nitkellmu fuq l-Olanda li huwa l-meeting li sar is-sena li għaddiet, huma ġew diskussi diversi proċeduri fosthom il-major sports events u allura kif dawn qed jagħmlu impatt soċjo-ekonomiku fuq il-pajjiżi kollha differenti.
L-aħħar meeting tad-Diretturi Ġenerali li kellna fi Slovakkja fi Bratislava ġiet diskussa d-diplomazija sportiva. Però barra minn hekk, barra bajw id-diskussjonijiet, ikun hemm ukoll temi li tul attwalità, pereżempju fl-aħħar meeting iddiskutejna n-nagħdu u ddiskutejna l-waħda għal xi għax kien hemm ukoll it-tema attwali tal-Olimpjadi u anke tas-sospensjoni li kien hemm fuq ċerti atleti Russi milli jieħdu sehem l-Olimpjadi. Barra minn hekk jiġi diskussi wkoll temi li l-Kummissjoni Ewropea tkun trid tatba, pereżempju ta' Slovakkja bdiet tipprepara ruħha biex tagħti wkoll l-aħħar evalwazzjoni tagħha tal-Work Permit Ewropew li proprju issa wasal biex jintemm u allura toħroġ l-evalwazzjoni tiegħu. Isiru wkoll diversi diskussjonijiet bilaterali bejn membri stati sabiex jikkooperaw wieħed mal-ieħor fuq diversi temi li joħorġu minn topics li jiġu diskussi anke fil-working parties diversi li jkun hemm fi Brussell. Għalhekk dan il-meeting barra li huwa l-meeting strutturat huwa suppost huwa meeting informali għalkemm fl-opinjoni tiegħi huwa meeting formali ħafna jagħti ħafna iktar idejat ta' diskussjoni għal futur tal-Unjoni Ewropea fl-isport. Mhux nistennew mid-Digi Meeting li se jsir f'Malta. Fil-15 u 16 ta' Marzu li ġej, Malta ħadd ospita d-Digi Meeting. Ovvjament il-preparazzjonijiet għal dan id-Digi Meeting ġabdew. Bla dubju ta' xejn, it-tema li l-isport tkun ta' pjattaforma għall-inklużjoni soċjali partikolarment minħabba l-volontiera, ħadd tkun tema diskussa u allura fil-preżent qed nippreparaw flimkien mar-riċerkaturi tagħna background papers b'diskussjonijiet ta' best practices li l-Member States kollha jesprimu ruhom biex ovvjament wieħed jixxerja dak li huma l-aħjar kwalitajiet ta' kull pajjiż biex ovvjament noħorġu mbagħad diskussjoni ġenerali. Barra minn hekk ħejġi diskuss ukoll sa fejn wasal il-Work Permit Ewropew kif taf Malta ħadd tkun qed tixpruna d-diskussjoni tal-Work Permit waqt il-Presidenza tagħha allura peress li ħajkun f'Marzu fit-tielet xahar tal-Presidenza se jiġi diskuss fejn wasal dan. Barra minn hekk ħajsiru wkoll għandna diversi pereżempju attivitajiet li mhux relatati direttament mad-Digi Meeting, però relatati kulturalment. Għax ovvjament id-Digi Meeting iservi wkoll ta' pjattaforma għal Malta wkoll biex tipproġetta ruħha mal-Ewropa. Allura qed isir programm dwar fejn sa joħorġu dawn id-Diretturi Ġenerali, intuhom programm kulturali, għandna wkoll programm ta' sfin li se tkun qed jippreżenta l-istorja ta' Malta, timeline tal-istorja ta' Malta minndu bdiet sakemm Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea. Ikun hemm ukoll attivitajiet sportivi fil-pjan tagħna hija li nieħdu dawn id-Diretturi Ġenerali f'waħda mill-venju sportivi tagħna, probabbilment se tkun il-venju tal-Isparar li huwa wieħed mill-aktar l-isport importanti għalina u hemmhekk isiru daqsxejn iktar attivitajiet soċjali li jresqu ħafna member states li jgħixu xi. Rosemary Merci qatt mexxi l-unit tal-Presidenza u hija wkoll il-koordinatriċi ta' xogħol kollu marbut ma' dan id-dipartiment. Hija tikkoordina flimkien ma' grupp ta' riċerkaturi r-riċerka meħtieġa u l-preparamenti tad-dokumenti relatati mal-Presidenza. Parti oħra ta' xogħol tagħha huwa li tieħu ħsieb ukoll il-laqgħat u l-avvenimenti li ser isiru f'Malta tul is-sitt xhur li nospitaw il-Presidenza Maltija għall-Unjoni Ewropea. Hija qasmet magħna tarif dwar l-avvenimenti kollha li se jkunu organizzati f'pajjiżna fix-xhur illi ġejjin. Il-Presidenza ħaġġib magħha ħafna attivitajiet anke fil-qasam tal-isport. L-ewwel waħda diġà saret waqt il-Presidenza ta' Slovakkja bħala preparazzjoni għall-Presidenza tagħna. Dan kien seminar immirat lejn il-volontira fl-isport, għax mingħajr il-volontira ikun iktar diffiċli biex torganizza attivitajiet u events fl-isport. Warajh ukoll sar il-meeting tal-experts fil-human resources, abbinajna żewġ attivitajiet flimkien, allura bis-saħħatek waqt is-seminar li kien immirat lejn assoċjazzjonijiet u federazzjonijiet Maltin biex jgħinu fil-volontarjat kellna wkoll input ta' experts li huma barranin. U iktar il-qudiem issa minn Jannar l-hemm għandna attivitajiet oħra marbutin mal-Presidenza. L-ewwel wieħed huwa l-European Sport Forum li se jsir hawn Malta, dan se jsir bejn it-8 u d-9 ta' Marzu. Kien hemm bidz għalih biex jittieħed minn xi pajjiż biex isir f'pajjiż partikolari. Kien hemm il-UK u kien hemm Malta u dan ħaditu Malta. Il-kontenut tiegħu għadu qed jiġi diskuss, għadna qegħdin nitkellmu mal-organizzaturi. Dan huwa
avveniment tal-European Commission, pero aħna ħankunu qegħdin ngħinuhom kemm loġistikament u kif ukoll fil-kontinent. Attività oħra li għandna se tkun ftit wara li se jsir l-European Sport Forum hija l-European Youth Sport Forum. Dan ukoll qegħdin nitkellmu ma' entitajiet differenti. Fostom hemm l-Engżow Youth, hemm il-Commission ukoll li qegħdin jgħinuna ftit ukoll fl-organizzazzjoni. Dan huwa mwerat lej żgħażagħ, se jiġu żgħażagħ minn pajjiżi differenti, ħanippruvaw ninkludu 28 stat membru. Ħajġu qed nippruvaw minn kull pajjiż, minn kull stat, jiġu żgħażagħ li huma sport leaders fil-pajjiż tagħhom. Dawn iż-żgħażagħ ġejjin biex jaqsmu magħna u maż-żgħażagħ tagħna l-esperjenzi tagħhom u kulħadd ħajkontribwixxi bil-knowledge tiegħu waqt dan il-forum. Bħala xi ħaġa differenti u bħala mod kif aħna ninkludu anke nies li ġejjin minn barra il-Member States, ġejjin sport leaders li huma mill-Afrika ta' fuq, fostom Tuneżija, Libja, il-biċċa ta' fuq li jmissu mal-Mediterran. Dawn ukoll ġejjin hawnhekk biex jaqsmu l-esperjenzi tagħhom ma' dawn iż-żgħażagħ li se jkollna. Event ieħor se jkun id-Directors General Meeting tal-Sports. Dawn ġejjin delegati tal-livell l-għoli. Ġejjina Malta wkoll biex jagħmlu dan il-meeting li soltu jsir pajjiżi differenti skont ta' fejn tkun il-Presidenza. Mal-qasam sportiv twaqfu 5 expert groups dwar temi diversi. Dawn huma l-HR expert group, l-economic dimension in sport expert group ieħor jitratta l-match fixing, il-good governance expert group u l-HEPA li huwa l-health enhancing physical activity in sport expert group. Iżda x'inhu huwa l-iskop ta' dawn l-expert groups? Tkellimna ma' Robert Portelli jirrappreżenta lill-Malta fl-expert group tal-HEPA. L-expert groups twaqfu propju mill-work plan li l-Unjoni Ewropea għamlet propju fuq l-sport.
وħed minnum huwa l-expert group tal-HEPA u l-għanijiet tal-expert group huwa propju biex iżid l-attività fiżika fost il-poplu kif ukoll isiru diversi studji ta' riċerka biex naraw x'inhi s-sitwazzjoni preżenti kif ukoll kif nistgħu nimxu l-qudiem. L-Unjoni Ewropea ma tordnax, ma m'għandix ngħidlek mandat biex timponi lill-pajjiżi x'jagħmlu, però tirrakkomanda tagħmel numru ta' rakkomandazzjonijiet kif ukoll toffri linji ta' gwida lill-pajjiżi jistgħu jimxu magħhom. Proprju biex jintlaħqu l-għanijiet u l-prioritajiet tal-work plan, nħolqu numru ta' expert groups li fosthom wieħed minnhom huwa l-HEPA. Jiena rappreżenta lill-Malta fl-expert group tal-HEPA fejn fih tul dan l-aħħar tliet snin kellna diversi ħanejdulhom hekk deliverables li kellna nagħtu fosthom kien hemm il-linju gwida tal-attività fiżika. Dawn saru eat feet mal-World Health Organization illi tajab nejdu li permezz anka bis-sata dal-expert group il-reġjun tal-Ewropa kien l-ewwel wieħed fid-dinja li adotta dawn il-rakkomandazzjonijiet, però barra minn hekk ukoll kellna xogħol ieħor li fih kellna nirrapportaw ukoll diversi riċerki li saru f'Malta kif ukoll pjanijiet ta' kif aħna nistgħu nimxu l-quddiem. Waħda mill-forsi l-għanijiet prinċipali wkoll ta' dan l-expert group kienet illi l-pajjiżi bejnietom jaqsmu dak illi diġa l-best practices li fihom rajna numru ta' pajjiżi illi għandhom dal-prattiċi tajbin speċjalment ikolna ngħidu li anke fil-pajjiżi nordiċi li kienu ħanejtek qegħdin kemm xejn avvanzati, allura aħna minn għandhom nitalmu ħafna. Tamien forsi huwa soddisfazzjon għalina l-Maltin hija li waħda mill-best practices li ntażlet kienet propju minn Malta. Kien il-proġett li nagħmlu aħna Sport Malta Summer on the Move li ntlaqa tajjeb għal fatt li aħna nagħmlu użu mill-faċilitajiet sportivi meta propju ma jkunux qegħdin użati mill-klabs li hu normalment ikunu qegħdin jużawhom. U allura aħna kellna d-dover illi naqsmu ovvjament l-informazzjoni dwar Summer on the Move, però iktar minn hekk anke kien hemm numru ta' pajjiżi li wrew interess ġew hawnhekk orinjom kif taħdem Summer on the Move, orinjom anke kif tkun immarketjata, orinjom il-workings ta' kif tinħadem u affarijiet hekk u bipjaċir ngħidu li kien hemm ukoll numru ta' pajjiżi li effettivament ħanejdu hekk ikkupjaw dak li qegħdin nagħmlu aħna. Robert Portelli huwa wkoll il-persuna li sikun qiegħed jaħdem fuq il-work plan tal-isport, illi hija waħda mill-affarijiet li jridu jsiru minn Malta fis-sena tal-Presidenza. Imma dan id-dokument x'inhu eżatt? The work plan for sport kif jindika ismu huwa l-pjan li l-Unjoni Ewropea bħala 28 stat membru ħajkun qed jaħdem eat feet għat-tliet snin li ġejjin. Nħabba l-Presidenza, l-fatt li għanna ħajkun għal-Presidenza, aħna ġejna għafdati dal-inkarigu li ħankunu aħna li ħankunu għedin nikkoordinaw. U għallura ħatkun ħanajtek sfida għalina biex nġibu 28 stat membru fostom anka l-interessi Maltin. Kolla f'dan il-dokument. Barra minn hekk l-Unjoni Ewropea tirrikonoxxi wkoll l-sport movement li bażikament huma dawk l-qdiet internazzjonali li qegħdin mal-Ewropa kollha. Dak irrikonoxxi wkoll il-kontribut tagħhom, jiġifieri aħna rridu nisimgħu wkoll dawk. Malta ħadd tkun qed taħdem propju ftit tajjeb oħra nkunu qegħdin ħanejdu hekk naqsmu għall-membri stati kif ħanaħdmu, kif ħanikdbu dan ir-rapport. Bażikament ħankunu qegħdin niddiskutu fuq il-prioritajiet li għandhom ikunu inklużi, kif ukoll anka il-metodi ta' kif ħanilħu dawn l-għanijiet li ħarħorġu minn dal-prioritajiet. Tajjeb ta' minn jinnota li dan huwa dokument pjuttost importanti fejn jidħol qasam sportiv għalfatt li fejn jidħol funding u mbagħad ħajkun allaċċat ma' dawn il-prioritajiet li ħajkunu miktuba fuq dan id-dokument. Bħalma rajna fit-tieni work plan for sport, waħda mill-prioritajiet kienet u propju anke mill-expert group tal-HEPA kien ħareġ il-bżonn li nagħmlu promozzjoni għall-isport u l-attività fiżika. U allura kienu noħloq fond parti mill-Erasmus Plus Sport
fejn kien propju jipromuovi l-European Week of Sport. Allora mek rajna kif minn dokument li forsi ħafna min-nies jgħidu ma dak dokument ħajkun ġewġ kaffa Brussels u ma jsir xejn. Però fil-verità permezz ta' daw il-mekkaniżmi ta' funding jistgħu anke l-poplu in ġenerali jgawdi minn dawn il-ħanejtek il-pjanijiet. Allura aħna minn naħa tagħna importanti li ma nċedux ħanejdek għal ċertu pressjoni li normalment kulħadd jaf li jibda meta jkunu jinkilbu ċerti dokumenti jkun hemm. Nagħtu każ prioritajiet li ħajkunu jiswew għall-Ewropa kollu tajjeb ta' minn jinnota dan huwa dokument għall-Ewropa kollha. L-Ewropa kollha ħad timxi eat feed il-qudiem permezz ta' dokument. Mhux interess ta' pajjiż u interess ta' pajjiż ieħor u ninnegozjaw isma għal dal-pajjiż jaqbellu hekk, dal-pajjiż jaqbellu hekk. Irridu naraw ħajtek l-istampa kollha tal-Ewropa kollha. Barra minn hekk ukoll irridu naqblu fuq ċertu prinċipji, għandna ċertu sfidi illi anke mill-feedback li ħareġ tal-ewwel u tat-tieni work plan. Għandna ċertu sfidi li għandhom x'jaqsmu anke mal-funding tal-prijoritajiet ta' kif biex jiġu implementati, kif ukoll għandna ċertu sfidi li għandhom x'jaqsmu anke mat-terminu. Forsi il-perjodu ta' 3 snin huwa qasir wisq biex jiġi ħanejtek maqbula l-idea. Nfassal il-pjan u mbagħad jiġi implementat u mbagħad jiġifieri hija hemm ħafna pajjiżi li qed jirrimarkaw li dan għandu anke jitwal u jsir fuq perjodu ta' 5 snin. U aħna kull negozjaw biex jew dal-work plan jew l-work plan ta' wara naħsbu fuqu li jkun propju fuq 5 snin. Għandna wkoll numru ta' sfidi, il-fatt li l-fondi qatt mhuma biżejjed ħad tkun waħda mill-prijoritajiet tagħna li dal-work plan ukoll ikun allaċċat ma' entitajiet oħra, ma' ministeri oħra, ma' jiġifieri biex propju il-fondi ma jkunux biss dawk allokati permezz tal-Erasmus Plus, imma wkoll anke naraw kif nistgħu naċċessaw fondi strutturali kif ukoll fondi oħra li l-Unjoni Ewropea toffri. Mill-meetings li kellna sissa, forsi nistgħu anke nżvelaw xi ħaġa illi l-ħeba ħad tibqa' waħda mill-prijoritajiet, hemm indikazzjonijiet illi l-pajjiżi, l-maġġoranza tal-pajjiżi jixtiequ jibqgħu jaħdmu anke wara s-suċċess li kien hemm fil-perjodu ta' qabel. Kien hemm ukoll indikazzjoni wkoll li forsi l-approach li qabel konna kemm xejn negattivi fejn jidħol anti-doping, match fixing, betting u affarijiet hekk jiġi mibdul fuq xi ħaġa pożittiva, allura qed tinħema l-idea li anke tiġi nagħmlu promozzjoni tal-valuri proprja tal-isport, però t-tielet waħda, t-tielet priorità għada ħanejtek clean sheet għada ġifieri hemm ħafna negozjati għaddejjin biex proprju naraw li ma tkun it-tielet priorità. Qed naħdmu ħanejtek b'sodisfazzjon ngħid li anke Malta forsi pajjiżi għal bidu kien hemm naqra xettiċiżmu kemm ħankunu kapaċi anke li nmexxu l-quddiem dal-pjan imma anke minħata l-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea għandha fiduċja fina u sodisfatti li Malta allura fuq propju fil-23 ta' Jannar ħa talaq il-fażi ta' feedback mill-Membri Stati u lan tagħna huwa li f'April jekk jista' jkun propju id-dokument jiġi aċċettat u dak ikun xi ħaġa ħanejtek sodisfazzjon kbir għall-pajjiż. Xogħol ieħor li għaddej bħalissa b'rabta mal-Presidenza huwa dawk li nsejħulhom Council Conclusions illi jridu jkunu preżentati lill-Unjoni Ewropea. Lara Tonna, lecturer fl-Università ta' Malta, spjegatilna fiex jikkonsistu dawn il-Council Conclusions. Il-Council Conclusions u Resolutions huma statements fejn il-pajjiż irid jgħaddi messaġġ l-Ewropa fuq xi soġġett, fuq area of policy, saħna tal-każ qed nitkellmu fuq l-isport. L-isport u kif ikun jista' jkun benefiċċju għal kulħadd. Jiġifieri mhux għall-isportivi biss, mhux għall-atleti biss, imma għan-nies kollha, għall-poplu kollu, kemm dak lokali, jiġifieri kastana poplu Malti, kif ukoll il-poplu Ewropew. Kif nafu s-sena dieħla għall-Presidenza u bħala direttorat tal-isport
aħna rridu namlu il-proposals tagħna. X'i rridu naraw li jinbidel fl-Ewropa fejn jidħol f'ħdan l-isports. Fil-fatt jiena u kollega tiegħi qed naħdmu qed nagħmlu ftit riċerka fuq is-suġġett li identifikajna huwa l-isports bħala għodda ta' inklużjoni soċjali permezz tal-volontarjat. Ġif dawn huma tliet aspetti għalina importanti: l-isports, l-inklużjoni soċjali, u ovvjament ma' l-inklużjoni soċjali ġi l-esklużjoni soċjali u kif tista' tiġi indirizzata, ukoll is-sem tal-volontarjat fl-isports. Ġif dawn huma tliet fatturi li aħna nemmnu li nippruvaw ħan nimmiraw li ħat għamil differenza. Din il-konklużjoni hija statement li mhijiex legally binding, ġifieri għalkemm il-pajjiżi Ewropew l-oħra jridu sort of jaċċettawha u jridu jaħdmu fuqha, da dejjem għall-benefiċċju tal-poplu Ewropew. Għaliex huwa importanti? Nafu biżejjed illi dawn l-aħħar snin anke mill-Lisbon Treaty law ġie identifikat illi l-Ewropa titaħdem kontra l-esklużjoni soċjali, illi nafu kemm għandna gruppi fil-popolazzjoni li huma vulnerabbli, qed nitkellmu fuq żgħażagħ li huma drogati u mifnin mill-alkohol, għandna l-immigranti regolari li aħna il-diversità li għandna fis-soċjetà tagħna irridu nindirizzawha, għandek tfal li huma konsidrati bħala gruppi vulnerabbli, għandek il-persuni b'diżabilità, kif tista' tintegrhom, kif tista' jkunu jagħmlu parti integrali mid-dinja tal-isport, għandek l-anzjani li llum li għandna tant kuxjenza qawwija fuq attività fiżika li tkun tgħix ħajja sana permezz tal-attività fiżika. Dawn huma ftit minn ħafna gruppi li aħna nixtiequ nindirizzaw, però fejn jidħol il-volontarjat. Ġi aħna qed nimmiraw biss li jkun hemm xi tip ta' policy fejn iridu l-popolazzjoni kollha tkun attiva, idealment iva, però mhux biss nistgħu nsaħħu is-sem tal-volontarjat fl-isport, kif nistgħu nsaħħu? Kif nistgħu nagħmlu ċittadini iktar attivi f'dan il-qasam? U naħseb kull settur għandhom rwol x'jilagħbu f'dan da. Għaliex? Għax inti meta inti tagħti l-volontarjat is-sem tiegħek fil-volontarjat qed tiffoka fuq iż-żvilupp personali tiegħek, qed tgħix f'komunità sportiva ta' klabb, qed tagħti ftit mill-ħin tiegħek. Ġifieri anke qed nsaħħu nippruvaw nsaħħu l-valur tal-volontarjat li naħseb il-ħajja li ngħixu llum aħna l-Maltin u naħseb anke l-Ewropa u hekk kulħadd on the go, kulħadd busy, kulħadd bi part-time job. Però il-valur tal-volontarjat itik ħafna, l-volontarjat itik u bla ma taf ħatiħu ħafna, jekk mhux se tieħu flus, mhux se titħallas għal dak lo xogħol li qed tagħmel, imma ħajtik is-sodisfazzjon, ħajtik is-sense of belonging, ħajtik inti eħe qed tagħmel parti mill-komunità jekk ħossok eskluż. Le huwa mod fejn aħna nixtiequ li dan il-valur nsaħħu iktar kemm lokalment u kemm fl-Ewropa. Bekk ġejna fit-tmiem is-seba' programm #BeActive fejn tajna ħarsa fid-dettall lejn ix-xogħol li għaddej bħalissa b'rabta mal-Presidenza. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkomplu b'din il-kampanja ta' Sport Malta biex permezz ta' dan il-programm nibqgħu inħajru iżjed u iżjed nies jersu qrib l-isport. Aħna nagħmlu appuntament magħkom għall-ġimgħa d-dieħla filwaqt li nkomplu nħajrukom biex tkunu fiżikament attivi. Pamela Xkembri inselmilkom.